Il-Ministeru responsabbli mill-volontarjat reġanieda is-Civil Society Fund b'125,000 € biex laqdiet volontarji jkunu mejjuna jimirħu lil minxtutna. L-iskema li daħlet fi 8 sena tagħha fl-aħħar 7 snin għenet madwar 40 għaqda volontarja fis-sena b'madwar 900,000 € injettati fihom. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill għas-Settur Volontarju Mauro Paċ Paraskandolo għalli dan il-fond jagħti l-opportunità sabiex laqdiet volontarju lokali jissieħbu ma' qdiet volontarji oħra u fil-proċess ikunu parteċipi fil-livell Ewropew. Fl-istess ħin ikunu jistgħu jagħmlu affiljazzjonijiet, jitkellmu fuq proġetti u anka jattendu taħriġ u training barra minn Malta. Allura għal dan il-għan tajjeb dan il-fond jgħin il-laqdiet sabiex ikunu jistgħu jimirħu iżjed u jiltaqgħu ma' qdiet li huma l-counterparts tagħhom fuq livell Ewropew u jkabbru l-proġetti, l-inizjattivi u l-kapaċità tagħhom. Il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli qalet li permezz ta' fondi bħal dawn ikun żgurat li laqdiet volontarji jingħataw il-pjattaforma li jixraqilhom. Laqdiet volontarji interessati li japplikaw għal dawn il-fondi huma mħeġġa jiksbu aktar informazzjoni fuq is-sit www.vofunding.org.mt. L-applikazzjonijiet jibqgħu miftuħa sal-4-7 ta' Settembru.